Wara li fl-aħħar jiem intemm il-Valletta Summit, ħarset pajjiżna issa tinsab fuq iċ-ċogiem li Malta se tospita bejn is-27 u d-29 ta' Novembru. It-tħejjiet għal dan l-avveniment li se jlaqqa l-kapijiet u l-mexxejja tal-Istati tal-Commonwealth għaddejjin ġmielhom kif der fil-Forti Sant'Angelo. Iżda li lin mix-xogħol infrastrutturali, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella fisser kif il-preparamenti diplomatiċi wkoll jinsabu fi stadju avvanzat. Tant li fi kliemu din hija l-ewwel darba fl-istorja ta' ċogiem li dikjarazzjoni preliminari hija lesta. Din hija xi ħaġa li hija veru ta' awgurju għal mod kif se jimxu l-affarijiet ta' Malta. Barek ukoll li fadal ftit riservi fuq il-dikjarazzjoni li għandha x'taqsam mal-klima. Dik li suppost mbagħad tittieħed minn hawnhekk għal Pariġi. Sa jiġri issa wara ġarġa Pariġi wieħed jarek u se jiġi pospost jew inkella se jkun hemm xi tibdil. Ma nistax naf issa nara. Dan qed iwassal għal reazzjonijiet pożittivi mill-uffiċjali tal-Commonwealth li saħansitra qed iqisu dik f'pajjiżna bħala waħda fost l-aqwa ċogiems qatt organizzati. B'investiment ta' 15 miljun euro kofinanzjat mill-fondi tal-Unjoni Ewropea, il-Forti Sant'Angelo ġie restawrat b'mod estensiv biex illum reġa' lura l-glorja tiegħu fuq il-port il-kbir. Il-perit Ruben Abela, inkarigat mit-tmexxija tal-proġett, spjega x'kienu l-akbar sfidi għax-xogħlijiet. L-ikbar sfida kienet it-trasformazzjoni tal-forti minn stat abbandonat statajt għall-istat li hu llum. Min jiftakar kif kien jara d-differenza. Kellna sfida bl-infrastruttura, xriet tissir infrastruttura ġdida u l-ammont kbir ta' swar li kien hawn biex jiġu restawrati u l-binjiet li kien hawn biex jiġu restawrati. Qegħdin on time għat-ħejja ċogiem? Definitivament. ċogiem irid isiraw u se jsiraw bil-forti lest.